U kenna Anja, Niġerjan ta' 38 sena, ġie kkundannat 9 snin ħabs u weħel multa ta' 10,000 euro wara l-instab ħadd li traffika droga. Il-każ seħħ 10 snin ilu meta nqabad jitraffika 360 gramma ta' kokaina u sustanzi oħra. Fl-aħħar ta' Novembru tal-2010, il-Pulizija qabdet Rumen iġor 60 kapsula b'600 gramma kokaina fl-istonku tiegħu. Ir-Rumen kien wasal f'Malta minn Düsseldorf u kkopera mal-Pulizija fejn wassal il-kunsinja għall-lukanda f'Taslima. Dan wassal biex il-Pulizija waslet għal Niġerjan ieħor. Il-Pulizija arrestat il-Anja meta l-Pulizija resqet il-qorti lir-Rumen u n-Niġerjan ieħor. Leon Bonnici ta' 31 sena mill-Mosta inħeles mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 5,000 u 500 euro. Fi frar li għadda l-akkużat ipprova jevita roadblock hekk kif allegatament fil-pussess tiegħu kellu 60 pakket droga kokaina li ma kinux għall-użu personali tiegħu. Għall-akkużat der l-avukat Ismail Bsajla li talab għal ħelsien mill-arrest għaliex argumenta li m'hemm xhieda pajżana. Fil-primawla tal-qorti ċivili, l-imħallef warrab it-talba ta' raġel li żamm l-istat responsabbli hekk kif ma jistgħux jittieħdu passi kontra missieru u l-mara ta' missieru fuq allegat stupru. Illum dan ir-raġel għandu 59 sena u allega li meta kellu 11-il sena ġie abbużat sesswalment minn missieru u missieħba tiegħu li mbagħad missieru żżewweġ. L-imħallef Francesco De Pasquale innota kif il-preskrizzjoni brabta ma' stupru u reati sessuali hija ta' 15-il sena u dan il-każ involut seħħ 38 sena ilu. Sostna kif ir-raġel naqas li jibda l-proċeduri kriminali fi żmien stipulat u ma jistax iwaħħal fl-istat li naqas milli jipproteġih.